Issa huwa ċar ħafna għal kulħadd. L-istrateġija ta' twessih tat-toroq ma solvix il-kwistjoni tal-konġezzjoni tal-karozzi iżda sempliċement tibdilha għal post ieħor fit-triq. Din hi l-opinjoni ta' Joseph Gatt, is-segretarju tal-Bicycle Advocacy Group, opinjoni li hu dettalja fuq is-sit timesofmalta.com fl-aħħar jiem. Aparti spiża nazzjonali qawwija, twessih ta' toroq iġib miegħu effetti negattivi fuq is-saħħa u l-kwalità tal-ħajja. Allura, għaliex il-Ministru ta' Trasport qed jinsisti biex ikompli f'din id-direzzjoni? Ippruvat li mhux sostenibbli f'ħafna bliet Ewropej oħra u jevita għażliet ta' mobilità sostenibbli li jistgħu jagħtu riżultat aħjar fuq medda qasira u twila ta' żmien. Staqsa Joseph Gatt. Mistoqsija ta' ħafna, iżda l-ebda tweġiba konkreta mant Ian li bħalma qed jagħmel id-dipartiment tiegħu qed jibqa' jgħaddi bħal gaffa minn fuq kulħadd. Is-segretarju tal-BAG qal li tweġiba tista' tkun minħabba tassazzjoni indiretta hekk kif jidher li l-Gvern qed juża d-dipendenza eċċessiva tagħna fuq il-karozzi bħala sors ta' dħul. Galja, mill-perspettiva ta' ċiklist, ħares lejn kemm huma kostretti li jixtru karozza u jibdew isuqu żgħażagħ Maltin għaliex modi alternattivi ta' trasport paċ-ċikliżmu huma kkonsidrati soċjalment riskjużi minħabba lat ta' sewwieqa irresponsabbli u nuqqas ta' infurzar fit-toroq tagħna, mhux biss anke minħabba l-infrastruttura tal-bike lanes tal-biki. Ix-xiri ta' karozza tfisser miżati ta' reġistrazzjoni, liċenzja, VAT, dazju tas-sisa u fuel. Skont il-pubblikazzjoni tal-Unjoni Ewropea, ix-xufiera tal-karozzi Maltini ħallsu 76 ċenteżmu fuq kull litru, 55.6% tal-prezz tal-petrol bl-imnut bħala sisa u VAT. Għad-diesel 65 ċenteżmu, 53% flus li dejjem deħlin għand il-Gvern, ammont li qed ikompli jikber aktar ma jola l-prezz tal-fuel. Dan ifisser li l-karozzi u speċjalment il-karozzi mwaħlin fi traffiku huma sors kbir ta' dħul għall-Gvern ta' Joseph Muscat, dan fil-waqt li jaf nispiċċaw nħallsu flejjes kbar f'multi tal-Unjoni Ewropea talli ma laħqux il-miri tal-emissjonijiet ta' CO2. Il-Gvern qed juża d-dipendenza eċċessiva tagħna fuq il-karozzi bħala sors ta' dħul. Wieħed jista' jipprevedi li hekk kif iż-żejt isir aktar skars se jsir aktar għali. L-idea tal-Gvern ta' karozzi elettriċi, anke jekk s'issa kienet weda oħra bi kliem fl-arja, ma solvix il-problema serja ta' l-ispazju tal-gżira xkejkna tagħna u nuqqas ta' parkeġġ u konġestjoni. Immaġina l-karozzi tal-fuel jinbidlu f'karozzi elettriċi. Immaġina Munzell ta' 330,000 batterija fuq perjodu ta' 5 snin, xi ħaġa li s'issa m'hemmx mod kif tirriċikla. Il-pjan tal-Gvern Laburista għal darb'oħra mhux wieħed fit-tul.